Radio 101 jippreżenta George Borċolivir, Missier Malta Indipendenti, sensiela ta' programmi li tagħti ħarsa lejn il-ħajja u l-karriera ta' dan il-personaġġ kbir, ex Prim Ministru. Min program is-snin 50 3 leġislaturi u żewġ gvernijiet differenti. Wara l-elezzjoni tal-1951 George Borċolivir spiċċa Prim Ministru ta' gvern ta' koalizzjoni, flimkien mal-Malta Workers Party, li ma' gvern dan biss sena u nofs imexxi. Dr. Herbert Ganado fil-ktieb tiegħu Rajt Malta Tinbidel jagħtina stampa ċara ta' kif mexxa dan il-gvern ta' koalizzjoni ma' Dr. Paul Buffa. Għalhekk tista' tgħid illi Dr. Borċolivir kien l-ewwel Prim Ministru Nazzjonalista bil-problemi kollha ta' dik il-karga minn żmien ser ugħu mifsud fl-1933. F'dawk it-18-il sena, wara t-taqliba tal-gwerra, il-problemi tal-pajjiż kienu tbidlu b'mod radikali. Il-problema prinċipali ma kienx għadu dak kulturali u kostituzzjonali tal-20-ijiet u tat-30-ijiet, imma kien sar soċjali u ekonomiku. Il-laburizmu li kien deboli bla appoġġ tal-unions qabel il-gwerra, issa kien sar l-aqwa forza politika bis-saħħa enormi tal-unions is-sostnieħ. U l-avversarju prinċipali, il-Perit Mintoff, kien aħrax iktar minn Lord Strickland u iktar dinamiku minnu. Terġa, kien politiku pragmatiku li, f'dik il-ħabta, iktar mill-lum ma kontx taf xi triq ser jaqbad. Dr. George Borċolivir kien, kif ngħidu bil-Malti, makak, kellu l-kultura legali u l-esperjenza notarili ta' xi 12-il sena professjoni. Kien konsiljeru deputat, imma qatt ma kien ministru ħlief għal ftit xhur ma' Dr. Mizzi qabel ma miet. Kellu, biex ngħid hekk, diġestjoni politika li ddum ftit iżejjed biex tgħaddi. Ma kienx jafda, u ma kienx dinamiku fid-deċiżjonijiet u fil-leadership tiegħu. Kellu oratorija popolari tajba u l-kotra nazzjonalista aċċettatu bil-qalb. Il-kwistjoni kostituzzjonali kien jafa tajjeb, imma kien kważi sajjem għal kollox fil-kwistjonijiet ekonomiċi u soċjali. Kien jaf jistenna u ma jitlifx rasu, speċjalment mal-gvern Ingliż. U kellu ċerta makakkerija biex imexxi l-ħbula tal-partit. Ma kellux miegħu bħala ministri nies ta' awtorità u ta' esperjenza, u dan jekk kien vantaġġ għax kien jista' jibbrilla u jimponi ruħu, kien zvantaġġ għaliex kellu pisi kbar fuqu. Kienet għandu mal-40 sena u kellu l-isbaħ ċans li jitgħallem bl-esperjenza. Dr. Buffa, li kellu l-muftiħ f'idejh, mill-ewwel uża pressjoni qawwija fuq il-gvern ta' Dr. Borċolivir. Kien hemm bżonn li jsir ftehim finanzjarju mal-Ingilterra. Naturalment kellu jsir ħafna xogħol preliminari. F'Ġunju tal-1952 telat delegazzjoni tal-Gvern Nazzjonalista fl-Ingilterra li aċċettat ir-rapport ta' Schuster u rnexxielha tiddobba sussidju li jgħinha taffronta d-diffikultajiet tal-mument. Il-ftehim, minħabba t-qanċiġ tal-Gvern Ingliż li man-Nazzjonalisti kellu jdejh magħluqa, kien kif ġim sejjaħ, a short-term agreement. Malta, bħala l-ikbar bażi navali Ingliża, kellha kull dritt taħdem għal ftehim aħjar u ftehim permanenti. Il-gvern Ingliż rid jagħti 500,000 bil-patt li 25,000 minnhom jintefqu fl-airport ċivili, mhux dak li hemm illum, li kien għadu fi stat primittiv u umiljanti. Dr. Borċolivir
ma rridx jaċċetta r-responsabbiltà tan-nefqa fl-airport ċivili li darba l-avjazzjoni ċivili kienet għadha materja riservata. Aċċettalek 475,000. Il-Gvern Ingliż kien lest ukoll li jagħti miljun oħra matul 5 snin għal proġetti soċjali. L-immigrazzjoni kellha tirċievi għajnuna akbar. U jekk il-Gvern Malti jibqa' ma jistax jilaħħaq minħabba ċ-ċirkostanzi ta' żminijiet mal-ispiża, il-Gvern Ingliż kien lest jitlob lill-Parlament Ingliż jagħti aktar. Sa dan it-tant kellu jitwaqqaf kumitat konsultattiv biex jagħti parer x'għandu jsir f'dawk il-materji li kienu jinteressaw liż-żewġ gvernijiet. Ta' min ifakkar li l-flus fl-1952 kienu jiswew wisq u wisq aktar mill-lum. Il-budget li preżentat il-koalizzjoni Borċ-Oliver Boffa għas-sena finanzjarja 1952-53 kien budget li tista' ssejjaħ lu tajjeb. Il-budget kien ser iħalli bilanċ waqt li qabel kien hemm bilanċ kbir ġmielu. Ma sarux ta' xi ġodda, anzi, billi l-ħajja kienet għoliet, saru xi deduzzjonijiet fl-income tax. Il-gvern daħħal ukoll is-sikklief għall-ħaddiema u żied il-pensjonijiet. Il-gvern ma kien xejn sot. Meta l-budget ġie għall-vot, il-votazzjoni kienet indaqs. Il-boffista Dr. Hisler li ma kienx iniżżel it-tmexxija politika ta' Dr. Borċ-Oliver u nistħajjel kien iħoss li floku seta kien hemm missieru suċċessur ta' Mizzi, ivvota kontra l-gvern. In-nutar Sammut, nazzjonalista, ukoll ivvota kontra. Biex il-gvern ma jaqgħux jgħaddi l-budget, Mabel Strickland ivvotat mal-gvern. Il-budget għadda bil-vot tal-speaker. Xi wħud mill-boffisti bdew jeżitaw ma' min kellhom iżommu. Wara Dr. Hisler, Dr. J. Kassar u l-Prokuratur Legali ċefaj telqu koll il-kamp boffista. Il-Perit Mintoff fetaħ kampanja qawwija kontra l-koalizzjoni Borċ-Oliver Boffa. F'artiklu li der fin-Night, rivista politika mintoffjana ġdida li bdiet toħroġ bl-Ingliż, bl-ispiżjar Emmanuel Attard Bezzina bħala editur, il-Perit Mintoff ippropona fost proposti oħra l-indipendenza ta' Malta, garantita min-NATO. Dan juri li l-idea tal-indipendenza kienet qiegħda tberren f'moħħ Mintoff, flimkien ma' dik tal-integration, u li Mintoff kien għadu mhux ħares lejn in-NATO bħalli kieku kienu gangsters kif, wara ftit snin u wara li tħallat ma' lapsu, beda jikkonsidrhom. L-Onorevoli Mabel Strickland, biex tappoġġja l-gvern, li ħasset koxjenzjożament li kellha tappoġġja, kisrita f'Jannar tal-1952 mal-partit tagħha u ddikjerat ruħha membru indipendenti. Il-programm elettorali ma kien jorbota bl-ebda mod li tivvota kontra dik il-koalizzjoni. Il-ġlieda kbira li qabel kienet bejn Dr. Boffa u l-Perit Mintoff tbidlet fi ġlieda bejn Dr. Borċ-Oliver li kien miexi l-qudiem u l-Perit Mintoff li kien qed jiġri l-qudiem. Dr. Boffa ma setax ma jaħoċ li kien għannizla. Dawk li kienu baqaw miegħu meta rrealizzaw li fl-elezzjoni tal-1951 minn 11 siġġu kienu tilfu erba, ħassew l-art tiċċaqlaq u dawk li kienu għażlu l-karriera politika bdew jifmu li ma Dr. Boffa ma kellhomx futur. Professur Joseph Pirotta, kap ta' Dipartiment ta' Relazzjonijiet Internazzjonali fl-Università ta' Malta, ikompli għatina iktar tarif dwar din is-sitwazzjoni. L-ewwel ħaġa l-koalizzjoni bħala koalizzjoni kienet xi ħaġa ta' konvenjenza. Fis-sens li l-ebda qed niżewġ partiti ma kellu maġġoranza totali, allura kellhom bżonn xulxin, il-Multi Workers Party ta' Boffa ma tantx kien hemm f'dak l-istadju ċans li jinaqdu ma' Multi Liberal Party ta' Mintoff, inħabba ġlieda qalila li kienet seħħet fejn dan il-Partit Laburista, u għalhekk kien iktar faċli li bil-tattika ta' Borċ-Oliver ta' negozjar jasar għalftejjin mal-Multi Workers Party. Però ideoloġikament ma' nix jaqblu. Il-Multi Workers Party
kienu jħarsu lejn id-dependenza ta' Malta bħala kolonja fuq l-Ingilterra bħala il-garanzija tal-futur ekonomiku ta' Malta. U laqas andat iskantana din. Il-partit bħal-partit laburista ta' Mintov kellu il-maġġor parti tas-segwaċi tiegħu kienu ħaddiema u l-maġġor parti dawk il-ħaddiema kienu jaħdmu għas-servizzi. Jew jiddependu għalhekk jiddependu jew direttament jew indirettament għaliex jitagħhom fuq is-servizzi. Mela, kull ħaġa li setgħet iddajjef il-konnessjoni mas-servizzi Ingliżi u għalhekk iddajjef is-sors tal-inkam tagħhom, tal-qliq tal-għexin tagħhom, kien sors ta' periklu. Mela, l-aġenda tal-Malta Workers Party kien kemm jista' jkun isaħħaħ din l-għada. Minn ħadd tal-Partit Nazzjonalista, l-aġenda kienet li għalkemm tibqa' biex ngħidilek il-ħolqa bejn il-link bejn Malta u l-Ingilterra, però il-Gvern Malti jeħtieġ li jkollu ħafna iżjed poteri fideh billi kellu. Għax il-Partit Nazzjonalista kien jemmen li meta tikber l-awtonomija, titwassal l-awtonomija tal-Gvern Malti, Malta tkun f'pożizzjoni li takkwista l-vijabilità ekonomika. Qabel dan ma jsir, ma kienx se jsir żgur. Nhar 17 ta' Ġunju 1953, Boċċolivjer ippreżenta f'isem il-Gvern Malti memorandum illi permezz tiegħu talab li Malta ma kellix tibqa' taħt l-uffiċċju koloniali imma tiġi imqiegħda taħt il-Commonwealth Relations Office. Boċċolivjer riet li Malta tieħu Dominion Status. Il-Gżejjer Maltin, kompla jsostni l-memorandum ta' Prim Ministru, ma kellhomx jibqgħu klassifikati bħala dipendenza koloniali imma bħala kolonja li tiggverna lilha nfissa bħal Rhodesia taħt il-Commonwealth Relations Office, għad li lanqas dan jekk jiġi moti ma kien per se ser jissodisfa b'mod ċira l-ideali kostituzzjonali u l-aspirazzjonijiet tal-poplu Malti. Kien diġà jidher li Boċċolivjer kellu l-aspirazzjoni li Malta tinqata' mir-Renju Unit. L-Ingliżi damu ma rispondew, mossa li setat ftemet li l-Ingliżi ma kinux beħsibhom jitilfu lil-Malta. Tantu hekk li meta s-segretarju tal-Istat għall-Kolonji f'Westminster wieġeb dan il-memorandum kważi 3 xhur wara, huwa b'mod kawt ikkonferma li minħabba l-qagħda tagħha ta' fortizza, self-government sħiħ, kien se jkollu restrizzjonijiet kostituzzjonali l-iktar fejn jitlu materji ta' difiża u relazzjonijiet barranin. L-ittra komplittajt li minħabba d-daqs tagħha u n-nuqqas ta' riżorsi naturali, Malta ma setax tingħata l-istatus ta' membru sħiħ indipendenti fih dan il-Commonwealth. Imma minnaħa l-oħra, Malta setat taqa' taħt l-awtorità ta' Reġina bis-segretarju tal-Intern Ingliż ikun l-Ministru responsabbli għal Malta. Dwar din l-ittra għandna l-kummenti tal-Professur Henry Frendo. Da żgur li Boċċolivjer ma kienx dispost li jaċċetta proposta li Malta tibda taqa' taħt il-Home Office. Boċċolivjer kien jipproponi eżattament l-oppost. L-iskop tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern kien illi jindika triq lejn l-indipendenza, mhux jitlob l-indipendenza f'dal-istadju, ma kienx qed jitlob l-indipendenza. Imma illi ħej it-triq li jindika t-triq lejha permezz ta' awtonomija ikbar u għalhekk issuġġerixxa li Malta tibda tagħmel mal-Commonwealth Relations Office. Illi jipproponulu li tagħmel minflok mal-Home Office, qegħdin jipproponulu eżattament l-oppost ta' dak li kien intenzjonat li jottieni il-Gvern. U ovvjament Boċċolivjer allura kien jippreferi l-status quo milli illi Malta tibda tagħmel mal-Home Office. Fil-fatt il-verità kollha hi illi l-Ingliżi baqgħu retiċenti ħafna dwar xi suġġeriment li Malta ssir indipendenti. Anki wara il-kriżi tas-Suez fil-56, avolja il-kriżi tas-Suez fil-56 kienet biex ngħidlek l-aħħar bravura, bravura tnajt tra virgolette, tal-imperu u mill-kriżi tas-Suez il-qoddim, il-56 il-qoddim, tibda l-irtirata iktar definittiva tal-imperializmu
fil-Mediterran kollu Ingliż u Franċiż. Però anki sa wara Suez kienu għadhom l-Ingliżi interessati illi jużaw Malta għal skopijiet strateġiċi u fil-fatt jiena nuri fl-Origins of Multi-Statehood meta niġu anki għal 63 illi baqgħu kien hemm mingħandu qed jaħsibha darbtejn jew iktar jekk kellu xagħti l-indipendenza għal Malta. Ġifieri avolja kien hemm ħafna bidliet f'tarf is-snin 50 u l-bidu tas-snin 60 f'dik li hija strateġija politika internazzjonali, relazzjoni internazzjonali, dekolonizzazzjoni tal-imperi, madankollu l-importanza strateġika ta' Malta kienet għadha tinħass. Sena 1953 kienet sena ta' maltemp u ta' incidenti għal gvern ta' Dr. Borċolivier u Dr. Boffa. Din il-qada xejn sabiħa ma ħallitx li l-gvern jikkonċentra fuq il-problemi soċjali u ekonomiċi tal-pajjiż. Inti kellek hemmhekk gvern li kienet jiffaċċja quddiemu problemi finanzjari kbar. Hija xi ħaġa li ma naħsibx li ta' min jinsiqha li wara li waqgħet it-tieni koalizzjoni u tara l-gvern Laburista ta' 1955. L-ewwel ħaġa li waslu għaliha l-Ingliżi kienu li ammettew li ma ridux jagħmlu qabel li Malta ma setgħux timxi l quddiem u tkompli tiżviluppa mingħajr għajnuna massiċċa mal-gvern Ingliż. Fi żmien il-koalizzjoni, il-gvern Ingliż dan ma ridux jammettiha. Ma ridux jammettiha inħabba l-fatt li kellu Prim Ministru quddiemu lill-George Borċolivier li ma rridx jintrabat iktar mill-viċin mal-Ingilterra. Ma rridx jaqta' minn mal-Ingilterra, ma rridx jintrabat iktar mill-viċin. Anzi, kienet jinsisti li Malta ma tibqax taħt l-Offiċċju Kolonjali ma tmur taħt il-Commonwealth Relations Office. Biex jenfasizza li Malta għalkemm flisem kienet kolonja. Imma kella kostituzzjoni li kien jixbaħ dik ta' Rhodesia t'isfel u għalhekk kienet jekk mhux legalment imma de facto dominju. Ta' kien il-punt ta' tluq ta' Borċolivier u l-Partit Nazzjonalista. Xi ħaġa li l-Ingliżi ma kinux jammettu. In-naħa ta' l-oħra tal-koalizzjoni, Paolo Boffa, kien ifittex kif se jsaħħaħ dir-rabta mal-Ingilterra. Għalhekk naraw li waqt li il-gvern kien jara dal-problem quddiemu, għajnuna mill-Ingilterra ġiet ftit li xejn. Il-pjan li kien hemm ta' żvilupp li kien meqjus li sejqu 5 miljun lira fuq medda ta' żmien, il-gvern kellu jirriduċih u jnaqsu għal 3 miljun lira inħabba li ma kellux flus biex jaħdem. Mhux ma ħadimx. Għamlu affarijiet importanti, per eżempju jsibu f'dar periodu nefqu kważi 10 miljuni fuq l-iżvilupp tal-edukazzjoni. Li meta nitkellmu n-nofs il-ħamsinijiet, l-ewwel nofs tal-ħamsinijiet, ma kinux flus fl-ejjed żgħar, nefqu iktar minn miljun per eżempju fuq is-saħħa, fuq l-iżvilupp tas-servizzi tas-saħħa. Imma flus fir-realtà ma kellux. U lanqas marriet il-gvern kien jinsisti wkoll li l-Ingilterra kellha obbligazzjoni li tgħin il-Malta u ma ridx jaċċetta l-argument Ingliż li huwa kien intof wareh għamel l-istess. Meta kien Prim Ministru li kellhom jiżdiedu ħafna aktar it-taxxi f'Malta biex jagħmel tajjeb. Il-Gvern Malti kienet jgħid il-Maltin diġà ttaxxati biżejjed, ma jferħux jiġu ttaxxati iżjed milli huma. Dawn kienu kollha problemi kbar, sa tant kellek ukoll il-problema politika lokali. Inti minn wara l-kwinti kellek ħafna affarijiet qed jinħmew, speċjalment l-attentati min-naħa tal- Malta Labour Party biex jikkonvinċi aktar u aktar nies fil-Partit ta' Boffa biex jabbandunaw il-Partit ta' Boffa jiġu jingħaqdu mal-Partit ta' Mintoff. Dana kienet ikollu effett ħażin ħafna fuq l-istabilità tal-koalizzjoni. Borċolivier ukoll kien qed ikun kawt iż-żejjed minn kif jieħu ċertu deċiżjonijiet u kienet jikkontribwixxi biex ikun hemm ċertu livell ta' skontentizza fil- membri tal-gvern stess. Nsibu f'dar periodu membri nazzjonalisti li jew jastienu fuq voti importanti jew inkella jivvutaw kontra
kontra l-Gvern. Dawna kienu sintomi ta' rabja, ta' korla, dwar kif kienet imexxi Borċ Olivier bħala lider. Però Borċ Olivier kien jgħid maqbud f'ċertu sens f'morsa. F'morsa li ftit kellu fejn jiċċaqla. U kien jgħid attent ħafna u probabbilment kien jibża u naħseb li hawnhekk kien daqs naqli li jibża fiha dik li jekk jagħmel pass u tmur fil-vojt mhux biss jikkrolla l-Gvern imma probabbilment jikkrolla wkoll il-partit tiegħu. Drajja li kellha element simboliku, politiku u sentimentali f'din l-leġislatura kienet titratta l-inkurunazzjoni ta' Reġina Elizabetta it-tieni fl-1953. Herbert Ganado fil-ktieb tiegħu Rajt Malta Tinbidel ikompli jiżvolġilna dwar dan l-inċident. Fir-rebbiegħa tal-1953, fl-okkażjoni tal-inkurunazzjoni tar-Reġina, inqalet kwistjoni politika sentimentali li tat li sbaħ ċans il-Prim Ministru Dr. George Borċ Olivier jillidi għall-pajjiż. Il-Prim Ministru ta' Malta kien naturalment mistieden għall-inkoronazzjoni tar-Reġina. Iżda l-Gvern Malti sar jaf illi l-bandiera Maltija bil-George Cross b'kollox ma kienx ser tiġi mtella f'Londra. U l-Prim Ministru ta' Malta flok li kien ser jirkef fil-korteo tal-inkoronazzjoni u flok li kien se jieħu post fiċ-ċerimonja mal-Prim Ministri tad-Dominions u mal-Kwasi Dominion, ir-Rhodesia, kien ser jirkeb u jkollu postu mal-kolonji tal-Afrika u tal-Asja. Il-protokoll kien korrett b'dan l-arranġament għax Malta kienet kolonja bħalhom. Imma dan kien ikompli juri kemm kienet umiljanti l-pożizzjoni ta' Malta bħala kolonja taħt il-Colonial Office. Għamu xenati kbar u protesti fil-Parlament Malti. Meta Dottor Boffa kien mistieden għat-tieġ tar-Reġina li kienet għadha prinċipessa ma' Duke of Edinburgh, kellu postu mal-Prim Ministri tad-Dominions u mal-Prim Ministru tar-Rhodesia. Għat li żwieġ tal-eredi għat-tron miex ċeremonja ekk uffiċjali daqs l-inkoronazzjoni, il-protokoll seta kien elastiku kif kien għaż-żwieġ reali. Il-Prim Ministru Dr. George Borċ Olivier iddikjara fil-Parlament illi b'dak l-insult il-Malta ma kienx baħsibu jmur Londra l-inkoronazzjoni. U l-Gvern tiegħu ressaq mozzjoni fil-Parlament fit-13 ta' Mejju tal-1953 biex ma jisirux festi f'Malta. Il-mozzjoni għaddiet bla diviżjoni, jiġifieri bla votazzjoni, għax ma kien hemm ħadd kontra tagħha. L-Onorevoli Mabel Strickland ċemplet lil Churchill. Undaħlet l-istess Reġina li kellha affezzjoni speċjali għal Malta għax għaddit fija xi wħud mill-isbaħ xhur ta' ħajjita bħala prinċipessa. Iżda bdew jinstabu l-bsatem fir-roti. Naqraw fil-Memoirs of Lord Chando tal-1962. The Prime Minister insisted, though without justification in the protocol, that he must drive in the procession with the Prime Ministers of the self-governing dominions. I had at first refused this privilege, but the Prime Minister, Churchill, conceded it, perhaps rightly. Imbagħad instab li ma kienx hemm żwiem il-malma biex jiġbru l-karrozza. The horse's crisis lasted for a day or two. The equerry said that he could only throw in his reserve of two upon the direct order of the Queen. I said, the horses to draw this carriage have become a matter of imperial policy. Would you ask the Queen? Her Majesty took the very real risk and released them. Kienet vittoria diplomatika għal Dr. Borċ Olivier li f'din il-kwestjoni ta' prestiġu nazzjonali kien sab l-appoġġ tal-Parlament kollu. It-twaqqif tal-uffiċċju tal-Kmand tan-North Atlantic Treaty Organization magħrufa bħala n-NATO, kien avveniment ieħor importanti li seħħ tul din il-leġislatura. Dan l-avveniment ma kienx nieqes mitħassib u anke wkoll ċertu qadab kemm il-Gvern kif ukoll mill-Oppożizzjoni dwar il-mod kif l-interessi tal-Maltin kienu qegħdin jiġu injorati mill-uffiċċju kolonjali. Allora, beta
Meta twaqqaf il-headquarters tal-Mediterran tan-NATO f'Malta, ħarġet fil-belħ kwistjoni oħra li kienet ilha ħafna għaddejja bejn in-naħa Maltija u n-naħa Ingliża. U di kienet li il-Gvern Malti kien jifhem u jaċċetta l-użu ta' faċilitajiet Maltin għad-difiża min-naħa tal-Gvern Ingliż. Li però qatt ma rid jaċċetta Gvern Malti kien li l-Ingliżi jagħtu l-istess faċilitajiet li xi potenza oħra mingħajr bistaqsi referu l-Gvern Malti. Il-pożizzjoni Maltija f'din kienet ċarissima. Aħna nifmu u hekk kienet jgħid Borċo Oliver bħala Prim Ministru, aħna nifmu u napprezzaw ir-rwol tan-NATO għad-difiża tal-punent, aħna nappoġġjaw din ir-rwol, però ma jfissirx li Malta għandha tqiegħed il-faċilitajiet tagħha għad-dispożizzjoni tan-NATO mingħajr il-Gvern Malti ma jkollu l-ebda leħen deċiżjoni bħal din u mingħajr Malta ma takkwista ebda benefiċċju ta' dak tal-faċilitajiet li qed jintużaw. Dik kienet il-pożizzjoni tal-Gvern Malti fi ftit kliem u insibu li din linja tibqa' titkompla. Meta Borċ Olivier memoranda differenti li tpoġġew quddiem il-Gvern Ingliż aktar tard ikun qed jgħid li l-Gvern Ingliż ukoll għandu jew ħaġa jirritorna kemm jista' jkun malaj dak il-faċilitajiet u artijiet li ma kienx qed juża ma kienet iżomm fidih. Suppost għad-difiża, però fil-fatt ma kienet jagħmel xejn bihom. U iħallas kera xierqa ta' dak il-faċilitajiet u l-artijiet l-oħra li kienet juża. Jekk se jkun hemm xi ħadd ieħor li se juża dawn il-faċilitajiet, allura għandu jiġi konsultat il-Gvern Malti u jiġi wkoll stabbilit kemm kellhom jitħallsu għall-użu ta' dawn il-faċilitajiet. Naħseb li kienet il-linja ċarissima. U meta Borċ Olivier ressa l-mozzjoni tiegħu fil-Parlament li kellha appoġġ tista' tgħid sħiħ, din kienet il-linja li kienet tiegħu. Il-kwistjoni li George Borċ Olivier kellu mal-uffiċċju koloniali dwar l-istatus ta' Malta inet ħafna sabiex kompla jiddajjef il-gvern ta' koalizzjoni immexxi minn George Borċ Olivier. F'Ottubru 1953 il-gvern iddobba vota sfiduċja meta ġew ippreżentati l-estimi għas-sena 1953-54. Żewġ membri mill-Malta Workers Party u żewġ membri nazzjonalisti votaw kontra l-gvern. Nhar 17 Ottubru 1953 il-gvern xogħol l-Assemblea Leġislattiva u ħabbar li kellha ssir elezzjoni ġenerali oħra. L-elezzjoni ġenerali seħħet nhar 12, 13 u l-14 ta' Diċembru 1953. Mill-ġdid reġa' kien hemm sitwazzjoni xejn stabbli. Il-Partit Laburista ħareġ bħala l-ikbar partit b'total ta' 52,771 vot u 19 il-deputat, 5 iktar mill-elezzjonijiet ta' qabel. Il-Partit Nazzjonalista ġab 45,180 u żied 3 siġġijiet. Il-Malta Workers Party mar ħażin ferm u spiċċa biss bi 3 siġġijiet. Il-Parit Mintoff b'8,845 vot minn żewġ distretti spiċċa sabiex ġab l-iktar ammont ta' voti, kważi d-doppju ta' George Borċ Olivier li ġab 4,456 vot mill-ewwel distrett u mis-seba distrett rispettivament. Il-Partit Kostituzzjonali ma tella l-ebda membru, iżda l-Partit Nazzjonalista wiret biżejjed voti sabiex ikun jista' itella s-siġġijiet li riet u jkollu gvern ta' koalizzjoni ma' Dr. Paul Boffa. Din l-amministrazzjoni li dawet tmexxi għal ftit inqas minn 12 il xahar kienet mill-ġdid ikkaratrizzata mill-kriżi man-NATO. Herbert Ganado ikompli għajdinna. Dr. Borċ Olivier huwa kif jammetti stess NATO man. Imma wkoll jekk in-NATO kellu jkollha l-eżenzjoni mid-dazi bħalma kienu jagħtuha l-pajjiżi l-oħra, in-NATO jew jekk mhux hi il-pajjiżi prinċipali u sinjura li jiffurmawha kellhom bit-tpattija jgħinu lil Malta tirsolvi l-problemi tagħha. Setgħu ngħidu aħna l-Amerika u l-Ingilterra jiftħu xi fabbriki kbar f'pajjiżna,
branches ta' fabriki tagħhom biex jagħtu l-ewwel spinta lill-industrializzazzjoni tagħna. Se taw jikontribuxxu flus u materjal tajjeb biex Malta tibni l-infrastruttura tagħha: elettriku, telefon, ilma, bankini fix-xatt, imħażen, u tlesti triq għall-industrializzazzjoni u għat-turiżmu tagħha u sedet tant tħaddem in-nies. Se taw jgħinuna niftħu skejjel tekniċi. In-NATO għamlet l-iżball li rridet tieħu u ma rridit ċtati. U inqas ma jirriżulta illi l-gvern ta' Dr. Borċolivier għamel proposti simili. In-NATO f'pajjiżna, kif ammettew miegħu stess membri għolja tagħha, żbaljat fit-tattika li użat jew li qalula tuża. Kemm dan fil-gvern Dr. George Borċolivier wetta affarijiet li kellhom ikunu ferm importanti fl-iżvilupp soċjali ta' Malta. Fost l-iktar xogħlijiet importanti kien hemm il-liġi tal-kundizzjonijiet u relazzjonijiet fuq ix-xogħol, magħrufa bħala l-Conditions of Employment and Relations Act, li riċentement ġiet aġġornata permezz tal-liġi ġdida dwar relazzjonijiet fuq ix-xogħol. Kif ukoll il-bini tal-impjant tal-enerġija fit-triq fra Diego l-Marsa, li ma' impjant kellu jkun konsiderevolment fl-iżvilupp industrijali u anke turistiku li beda jinbed f'dawn iż-żminijiet. Iżda, il-gvern ta' Borċolivier kien ikkritikat ħafna minħabba li ftit li xejn ta' każ tal-qagħda imwera tal-akkomodazzjoni li bħala Ministru tax-Xogħlijiet Pubbliċi, Borċolivier ftit li xejn wettaq xogħol u kif tixet ittra ta' John Micallef, membru parlamentari nazzjonalista għal-Għawdex, il-gvern nazzjonalista kienet jinjora l-tiġijiet ta' din il-gżira. L-avukat Victor Agonesi, dak iż-żmien segretarju tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll kandidat għall-elezzjoni ġenerali tal-1962, jgħidilna iktar. In-parti kien minnu, però il-raġuni prinċipali ma kienx fil-karattru tiegħu. Għaliex, u sanajt għaliex, u kien dejjem jgħid, jekk ma jkollniex libertajiet politiċi kostituzzjonali ma nistgħux aħna ntejbu l-qagħda soċjali tagħna, sadattant il-flus kienu dejjem neqsin. Jiena niftakar meta rrid jagħmel kummissjoni fuq is-social services u fuq il-ħajja, jiġifieri tas-sanità, u dina kienet tiswa xi 19,000 lira. U kien għamel proposta l-gvern Ingliż biex jagħti kontribuzzjoni ħalli din il-Kummissjoni tista' twaqqa'. Fil-gvern Ingliż kien irrifjuta wkoll anke għal 19,000 lira. Ma tistax tagħmel progress f'pajjiż jekk ma jkollokx il-flus. Mhux billi tikkritika u l-kritika parti minna narġa' ngħid kienet iva ġustifikata, imma jekk inti m'għandekx il-mezzi ma tistax tagħmel dak li trid tagħmel u tixtaq tagħmel. Jena naħseb li l-ewwel wieħed hija d-difrenza ideoloġika li qed teżisti bejn żewġ naħat tal-koalizzjoni. Meta l-Ingliżi għandu l-offerta biex Malta tmur taħt il-home office, mela ħadu t-triq li żgur Borċolivier ma setax jaċċetta għax kienet tfisser li se talaq darba dejjem l-idea tiegħu li Malta tottieni d-dominion status. Però meta ħadu t-triq l-Ingliżi, di għal-boffa kienet soluzzjoni ideali. Għax kien se jaqdi dak li jidillu kienu l-interessi tan-nies li kien jirrappreżenta, speċjalment. Mela, hemmhekk diġà kellek differenza importanti. Jekk se jiddiskutu għadin, l-koalizzjoni se tinqas għam żgur. Borċolivier ipprova ma jiddiskutix. Ipprova li ma jattendi l-ebda diskussjoni fejn ikun hemm kwestjoni tal-home office involved. Fatti meta buffa mar l-Ingilterra u iltaqa' mal-segretarju koloniali, wera biċ-ċar f'memorandum li ħalla f'isem il-partit hemmhekk li huma kienu resti biex jaċċettawha il-home office offer. U din differenza waħda. It-tieni kellek id-differenza li kienu jeżistu fih dan il-Partit Nazzjonalista stess. Borċolivier għamel żball kbir meta żamm il-portafol
ta' Ministeru ta' Public Works. Di kienet żgur linja li ma tantx kellu interess fihaw u kien iktar jikkonċerna ruħu dwar dak li kien jara politika fil-wisa ta' fejn tidħol ideoloġija, fejn tittasal Malta, eċetera, eċetera. U ftit li xejn kien iħalli miżmin tiegħu fuq daw l-affarijiet li kien kważi jarhom ta' rutina. U ix-xogħol f'dak il-qasam beda jistaġna u bdiet kritika ħarxa. Anki ovvjament minn membri tal-Partit Nazzjonalista li ħossuhom li qed iħossu l-gar li kienet jiġi min-naħa tal-kostituenti tagħhom ukoll. Hekk kellek raġuni oħra. Il-fatt ukoll li Borċ Olivier kien ikkonsolida b'mod kbir il-poter tiegħu fuq il-branki kollha tal-partit ukoll kienet xi ħaġa ma kienx popolari. It-tielet waħda kienet li wara l-elezzjoni tal-1953 meta il-Malta Workers Party tella biss 3 siġijiet kien jidher Charlie dan kien partit li wasal biex jisparixxi. U għalhekk kellek ukoll ċertu paniku fih dan il-partit biex is-segwaċi tiegħu u l-membri tiegħu jaraw fejn jitfgħu saqajhom. Għalhekk kien hemm attrazzjoni ikbar biex jersqu lejn il-partit ta' Mintoff u Mintoff qed jagħmel minn kollox biex jiġbidhom leħ. U għandek il-qasma tal-Kamra minn John Cole, anki bniedem li kien viċin ħafna ta' Boffa bħalma kien l-avukat Giuseppe Cassar, kemm ma kisirix miegħu, għax Giuseppe Cassar dejjem kien ġentlu, iktar iddiskuta milli kisirha miegħu, ukoll ħassil rali ma kienx hemm futur hemmhekk qas għall-partit. U naraw il-partit jisfuma fi xejn. Ċara li l-elezzjoni tal-1955 kienet se tkun kruċjali għal pajjiżna. Fuq naħa kien hemm Borċ Olivier li rrid Dominion Status, kif ukoll saħaq li rrid ikun hemm bidliet kostituzzjonali sabiex jgħinu li l-Malta timxi l qudiem. Mintuf min-naħa tiegħu rrid ukoll żvilupp ekonomiku u soċjali fil-qafas ta' integrazzjoni ma' Renju Unit. Forsi li wieħed ma tantx japprezza hija li f'dak li kellha x'aqsam il-Kostituzzjoni, il-pożizzjoni ta' żewġ partiti fl-1955 kienu iktar viċini milli naħsbu. F'sema sens kienu viċini. Kienu viċini għax it-tnejn kienu qablu li l-Kostituzzjoni bil-fors titbiddel. Ma jistgħux inkompru bil-Kostituzzjoni ma' Michael. Fejn ma kienux jaqblu kien il-kif. Fl-istess ħin it-tnejn kienu jaraw li ma tistax ikun f'daqqa waħda Malta billu mal-għada fendi għar-rasa, mela jt ikun hemm xi kwalità ta' żvilupp politiku u żvilupp ekonomiku. Issa min-naħa tal-Partit Nazzjonalista kienet jgħid l-ewwel pass fl-iżvilupp kostituzzjonali qed ikun li mmorru taħt il-Commonwealth Relations Office. Nibdew naqsu l-materji riservati fil-Kostituzzjoni voldi dawk l-affarijiet li l-Gvern Malti ma setax jilleġisla dwarhom ma kellux kontroll fuqhom u bil-mod il-mod naslu għad-Dominion Status. U t-teżi kienet tal-Partit Nazzjonalista li iktar ma jikbru il-poteri tal-Gvern Malti, iktar il-Gvern Malti jkun jista' jaħdem biex tiġi l-vijabilità ekonomika f'Malta malajr. Minnaħa tal-Partit Nazzjonalista, Laburista skużani, li wkoll kienet jara li trid iż-żmien biex tasal x'imkien, meta kienet jgħid hemm triq sar hemm shortcut, u shortcut kienet biex ma jibqgħux kolonja wkoll, xi tnejn ma rridux jibqgħu kolonja, ħaġa li kien jaqblu fuqha, kienet għalih l-integrazzjoni. Jekk aħna siru parti mill-Ingilterra, isiru bħal l-Ingliżi u daqs l-Ingliżi, ma nibqgħux inkunu kolonja. U b'hekk naċċertaw ukoll li l-iżvilupp ekonomiku Malti jitla' malajr għax nieħdu is-social services fuq livell Ingliżi, pagi fuq livell Ingliżi, dak li kien sejħi l-ekwivalenza, mhux indaqs ekwivalenza. Kampanja elettorali svolġiet diversi meetings intħil mill-Gvernatur Brittaniku
u anke il-bidu ta' relazzjonijiet xejn tajbin bejn il-Knisja u l-Partit Laburista minħabba l-proposta tal-integration. Il-leħen is-sewwa kien ħa pożizzjoni ċara u soda kontra l-integration minħabba l-perikoli reliġjużi u morali li seta' tiġib magħha jekk Malta kienet issir ħaġa waħda mar-Renju Unit li kien stat li ħaddan twemmin Anglikan u Protestant u li kien differenti mit-twemmin tal-Knisja f'Malta. Allora, l-ewwel ħaġa li niftakru l-idea tal-integration kienet bdiet fil-1944 minn Mabel Strickland. Fil-1943 anzi. U fil-1944 ħadet lura s-suġġeriment li kienet għamlet. U qalet li ma baqgħetx temmen li Malta għandha tiġi integrata. Ħabba l-biża' għar-reliġjon u l-fidi f'Malta ħabba li Malta poż-żgħir tintilef fil-post ikbar Protestant Ingliż dik kienet. Il-Labour Party kien jafa din. U fil-manifest tiegħu elettorali għad attent biex jgħid żewġ affarijiet li kien lest biex jara li xejn li kellha x'taqsam mal-integration kien se tnaqqas b'xi mod il-pożizzjoni, privileġġi, eċċetera tal-Knisja Kattolika f'Malta. U qal ukoll wieħed li wara li jsir ftehim mal-Gvern Ingliż isir referendum f'Malta biex il-poplu jkun jista' jiddeċiedi. Mela mhux jagħmel xejn minn wara dar il-Knisja. Dik kienet il-pożizzjoni. Mintof mill-bidunet beda jinforma jew direttament hu mbagħad wara li beda il-pożizzjoni ma l-Arċisqof ma baqgħux daqshekk tajba indirettament. Jinforma li l-Knisja f'Malta x'kien qed jiġri mal-Gvern Ingliż pass pass. Però fir-realtà l-Arċisqof Gonzi ma kienx qed jibża minn l-Ingliżi kif kien qed jgħid, u kien qed jagħti ċertu garanziji kostituzzjonali. U kien qed jitlob garanziji kostituzzjonali li kostituzzjonalment il-Gvern Ingliż ma setax jagħmlu. U kien jafa li wkoll ma setax jagħmlu. X'kienet il-biża' tiegħu vera? Il-biża' tal-Arċisqof Gonzi kienet din li taħt l-integration il-Gvern Malti kien se jkollu poter assolut fuq l-affarijiet kollha li għandhom x'jaqsmu ma' Malta. Inkluż l-affarijiet li l-Knisja kienet tara bħala fl-għalqa tagħha. Illi ġi dwar il-familja, li ġi dwar l-edukazzjoni, it-tagħlim fl-iskejjel, eċetera, eċetera. Tajjeb? Il-biża' ta' l-Arċisqof Gonzi kienet li jekk jitla' f'Malta gvern b'aġenda li jrid ineħħi dawn l-affarijiet minn taħt il-kontroll tal-Knisja, ma kienu kienem ħadd minn iżommu, ħadd biex jiddefendi l-pożizzjoni tal-Knisja. Di kienet il-biża' tal-Arċisqof Gonzi. U kien jara f'Mintov soċjalista estrem b'aġenda antiklerikali, kien ilu jibża minn Mintov snin kbar, u għalhekk pledja li Mintov ikun Prim Ministru ta' Malta, ta' Malta integrata, kienet twerru. Il-Partit Laburista kien issaħħaħ iktar minn qabel minħabba li l-Malta Workers Party li fl-elezzjoni tal-1953 kien diġà fl-afja tal-mewt kien xogħlha. Anke jekk parti minn dawn il-voti kienu se jmorru għand il-Partit Nazzjonalista, kien xorta waħda jidher li kienet se tkun ibsa ħafna għal dan il-partit sabiex jirbaħ din l-elezzjoni. Infatti, il-Lejbe kiseb l-ikbar rebħa mill-elezzjoni tal-1947. Ġab 68,447 vot li kienu jisarfu kważi 57% tal-voti. Il-Partit Nazzjonalista ġab 48,514, jew ftit iktar minn 40% tal-voti. Il-Partit Kostituzzjonali Progressiv ġab 3,649, li kienu jammontaw għal 3% tal-voti. Il-Lejber rebaħ 6 minn 8 distretti, inkluż Għawdex, u tella 23 siġġu, fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista ġab 17 il-siġġu. Domintov kien ir-raba' Prim Ministru ta' wara t-tieni gwerra dinija. U mill-ġdid ġab l-iktar ammont ta' voti, jiġifieri 7,545 minn żewġ distretti. Borċolivier ġab 3,908 voti minn żewġ distretti. Din l-elezzjoni kienet ukoll fissret rebħiet personali għall-avukat Joseph Flores u John Cole li tellgħu minn żewġ distretti. Saħħu ukoll postom it-tabib Bertu Hizle, it-tabib Kalġdon Zammit, Giuseppi Ellul Mese, Agata Barbara u Nesto Lajviera fiħdan il-Partit Laburista.
fil-waqt li Giuseppe Maria Camilleri u Carmenu Caruana saħħew postom bħala membri parlamentari nazzjonalisti. Dr. Alexander Kakia Zammit kien wieħed mill-membri parlamentari l-ġodda nazzjonalisti dakinhar. U ġab numru tajjeb ta' voti fit-tielet distrett, distrett ferm marġinali fin-nofsinhar ta' Malta, li kien jinkorpora Belt Twelidu Żejtun. L-2362 vot għenu mhux ftit sabiex il-Partit Nazzjonalista żamm it-tieni siġġu b'80 vot biss fuq ir-rieħ. Il-voti tiegħu għenu sabiex tela Dr. Carmenu Caruana. L-uffiċċju elettorali kien sada vescovo, naqra fuq mill-uffiċċju tal-isqof, mill-Kurja, kien hemm Bib Żgħir, għandu jkun mbazzar l-agrikoltura. Għamel żmien kien hemm ħajt kien seqal minni ma waqax, kienu brew ħajt bi, insomma, ngħid hemmhekk, u tfajt il-kandidatura. U niftakar wieħed mill-ewwel nies li ferra li kien George. Ma ngħidx l-ewwel wieħed, għax l-ewwel wieħed kien bintu fl-ħarra nitferraħ li meta tlajt. Għaliex ċemplu li x'in kont imur insegwi l-Kamz, il-Furjana kienu l-iskola. Kont insegwi l-Kamz dak iż-żmien fit-televixin ma kienx għadd tmur inti. U mbagħad xbajt iddejjat kelli ħafna xogħol x'nagħmel meta tabik u tlaqt mort id-dar. U ċempilli George Borx tal-Gudja, għalli ejja malaj, għalli xinti tlajt. Tlajt, ekk, għalliva. U għahna u tilajn konti la miħu ekk fit-taraċ, għalli t-tara dak il-mazzem, għattu dak ta' Giuse Kastar u xie, għaxa kien ġifit, għalli dak tijak, għattu għannaru, tlajn insomma. U dak iż-żmien kien hemm l-użanza li jgħidu fuq il-Rediffusion, kull bniedem li jitla jiġi elett, jagħmel darba kelmi żgħar lill-kostitwenti. U tina ċażar riku jaf niġi ferraħli u bad għalli tikelmek minto, fattu għaddax. U ċempin, kelli t-tilminto. Ċempillek? Għalli tikelmek. Għalli xtala pre-count minto. Rit jispiegu għalli xtala bad il-re-count. Għax kienem ħasbu li tad kienet żgħira l-differenza biex tala wħed tagħhom. Illi għamlu re-count u minto ftalbu re-count. Kull ma sabu żball, vot tiegħi għand Caruana jew viċi versa. Dak kull ma sabu ħażin. Bad għalli biex nispjegalek ir-recount għaliex għamiltu tina perita tramellu inti tara li inti li għandek bżonn, naklu jina ħadd biex li għamiltu aħjar nkunu ċerti. Għalli nifraħlek ta' għalli għal suċċess li għamilt, għalli da' suċċess politiku sabiex, grazzi għana xuxin. Bad ċażar rigwa li qodt titgħu għaliex se nagħmlu it-taħdidiet minn jitla. Għax jitlajt l-ewwel wieħed minn naħa tagħna. Għaz George ma kien għadu tala. Meta tlajt jiena, xi tlajt hekk mill-ewwel. Għax it was easy counting ukoll. U niftakar tkellem minn tof u tkellem jien fuq ir-Rediffusion. Kemm kienet imedda l-qagħda ta' George Borcholivier bħala kap tal-Partit Nazzjonalista wara it-telfa kbira li kien ġarrab l-elezzjoni tal-1955. Ikkompli jgħidilna Dr. Victor Agonesi. In parti iva, però relattivament, u se ngħid għaliex, għaliex kien hemm elementi fil-Partit Nazzjonalista illi ma kellhomx la l-karattru u laqas il-kuraġġ illi jitolbu l-indipendenza għal Malta, kienu jibżgħu illi aħna għax żgħar ma nistgħu qatt inkunu indipendenti. Dawna kienu anke sa ċertu punt isegwu lil Perit Mintov illi fil-ħajja politika prinċipali tiegħu anke hu naħseb qatt ma kellu fiduċa li Malta tista' tkun indipendenti. Il-Gvern Laburista mill-ewwel beda jaħdem sabiex jatwa l-pjan tal-integration ma' Renew Unit. Minħa tiegħu, Dr. Borcholivier u l-grupp parlamentari nazzjonalista urew id-disapprovazzjoni tagħhom għall-mod kif il-Gvernatur kien indaħal din il-kwistjoni permezz tat-taħdidiet tiegħu fuq Rediffusion, is-sistema tax-xandir radiofoniku bil-fil. Dak iż-żmien ir-Rediffusion kien l-iktar mezz effettiv kif wieħed seta' jxandar. Televizjoni f'Malta kien għadu fil-stadju mill-iktar bikr. Il-professur Joseph Perotta fit-tieni volum ta' Fortress Colony, The Final Act,
jatina ħafna tarif interessanti dwar il-pjan tal-integration. Hawnhekk sejdilna x'kienu se jkunu l-vantaġġi u l-iżvantaġġi tal-integration u x'kienet ir-reazzjoni ta' Dr. Borch-Olivier u l-Oppożizzjoni Nazzjonalista f'dan rigward. Ara, prinċipalment il-pjan kien kontra integrazzjoni x'kienet tagħlaq darba għaldejjem il-triq lejn il-dominion status jew l-indipendenza ta' Malta. Anki fil-futur. Fil-fatt dan kellu raġun, x'waħda mill-affarijiet li ġew diskussi iktar tard meta kienet tiġi mħejja l-Kostituzzjoni tal-integration, kienet fil-fatt li kien se jkun hemm li meta Malta ssir parti mill-Ingilterra, mill-Ren Unit, ma tistax tiġi toħroġ, ma tistax tiġi titlaqa lura. Forti żgur li l-integration kienet se tkun xi ħaġa għal dejjem. Din kienet ir-raġuni prinċipali tal-Partit Nazzjonalista li kien jara fl-integrazzjoni allura ta' Malta, la Malta kien se ssir parti mill-Ingilterra, tinsiex li il-suġġeriment ta' Mentor kien li jkollok il-Ren Unit ta' Gran Brittanja, l-Irlanda ta' fuq u Malta, dak kien it-titlu li kienu jaħsbu dwaru fi stadju minnu, dak kien ifisser li Malta saret parti mill-Ingilterra issa biex ngħid hekk Londra jew Croydon jew Southampton għajt fejn trid u għalhekk l-identità Maltija biżmien tisparixxi. Minnaħa tal-Partit Laburista kienet jara li bl-integrazzjoni dana kien sej jolli f'qasir żmien il-livell ekonomiku soċjali tal-poplu Malti, fl-istess ħin kien se titneħħi darba għal dejjem l-istigma ta' kolonja minn fuq Malta u jiġi b'mod kostituzzjonali rikonoxxut li l-Maltin u l-Ingliż, il-poplu Malti u l-poplu Ingliż kienu fuq l-istess livell, kienu ndaqs. Minnaħa tal-Ren Unit, il-vantaġġi kbar tagħha kienet li kienet se tassigura bażi għal dejjem strateġika f'nofs il-Mediterran, speċjalment fi żmien meta kienu diġà tilfu l-effiċenza tal-bażi Ċipriotta bl-inkwiet li kien hemm hemmhekk, kien hemm l-inkwiet fil-vant nofsani mal-Eġittu, ħabba l-kriżi ta' Suez, eċetera. Għal-dridina kienet xi ħaġa li kienet tattratta lill-Ingilterra. Meta mbagħad inbidlet ix-xena internazzjonali, wara id-debaklu ta' Suez, allora l-Ingilterra li issa ġiet ekonomikament iktar batuta milli kienet qabel u ridet tnaqqas mill-ispejjeż tagħha, bdiet tara kif se tħares lej l-element tad-difiża b'nuċċali ġdid. U dak kien ifisser li kien se taqta' l-ispiża bil-kbir. U allura l-attrazzjoni ta' Malta għalija li jissir parti mill-Ingilterra naqset ħafna. Il-leġislatura tal-Malta Labour Party kienet fost l-iktar imqanqla minħabba l-kwistjonijiet tal-integration kif ukoll il-problema tat-tarzna. Kienu żviluppi li mill-ġdid reġgħu tefgħu lil Malta f'perjodu kbir ta' instabilità u inċertezza kif se jrid naraw fl-edizzjoni li jmiss. Bek temmejna programm ieħor fis-sensiela George Borch-Olivier Missier Malta Independenti. Dan il-programm għandu l-kitba produzzjoni ta' Eric Montfort għal Radio 101. Konsulent għas-sensiela u għal-professur Henry Frendo, Ari Denis Mintoff u Charles B. Spiteri. Għadu sem ukoll l-avokat Victor Agonesi, il-professur Joseph Perotta u Dr. Alexander Kakia Zamit. Il-mużika li tiftaħu tagħlaq dan il-programm hija l-adagġo Clarinet Concerto in A Major ta' Wolfgang Amadeus Mozart, eżegwita mill Vienna Mozart Orchestra. Tamminjajt li Mozart u wieħed mill-kompożituri li kien ferma l-qalb Dr. George Borch-Olivier.